Id-dibattitu tal-mexxejja fl-Università kien maħsub biex jiddiskuti temi marbuta mal-ġejjieni tal-istudenti. Iżda kif mistenni, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil ipprova jgħaddi l-maġġoranza tal-ħin tiegħu jitkellem dwar allegazzjonijiet ta' korruzzjoni. Però dan sakemm il-Prim Ministru reġa' millu sfida diretta dwar il-gidba li E-Grant ta' Martu Michel. Nerġa' nagħmel l-isfida li għamilt kemm il-darba. Jien jekk jinstab imqar ħjiel ta' verità b'dak li qiegħed jintqal jien nirreżenja mal-ewwel. Għandu il-kap tal-Oppożizzjoni miegħi tħobbuni u boduni tafu fuq qegħdin. Il-kap tal-Oppożizzjoni għandu jieħu l-opportunità li jgħid illi jekk jinstab li dak li rekeb fuqha hija gidba jitlaqu mal-ewwel. Għal darb'oħra Simon Busuttil iddikjara li mhux se jerfa' r-responsabbiltà meta jirriżulta bil-provi li din hija gidba. Din jidher li diġà ġibniha, jingħad l-investigazzjoni mhijiex qiegħda fuq. Dan għamlu għal darba 2-3 u l-Prim Ministru kien ċar. Mela t-tweġiba hija li le ma jirriżenjax jekk jinstab li hija gidba kif ħajinstab. Fid-dibattitu l-istudenti staqsew lil Simon Busuttil kif jitkellem dwar il-korruzzjoni u ma jieħux passi fil-konfront ta' nies involuti fil-ħmieġ u jpoġġu madwaru. Inti tisħaq ħafna li nies mixlin bil-korruzzjoni għandhom jitneħħew mill-kargi tal-partit tagħhom. Dan fil-fatt għamiltu ħafna fil-konfront ta' Konrad Mizzi u Keith Schembri. Allura inti għaliex m'għamilx l-istess fil-konfront ta' Tony Bezzina, Beppe Fenek Adami u Jason Azzopardi? Il-kap tal-Oppożizzjoni għamilha ċara li jiddefendi n-nuqqas ta' azzjoni li ħa. Però le, minix ser nieħu azzjoni meta nara illi hemm ħmieġ bla raġuni. Hawn għamillu sfida oħra l-Prim Ministru Joseph Muscat u Simon Busuttil reġa' nqabad. Il-kap tal-Oppożizzjoni qed jgħid lek l-Onorevoli Fenek Adami jkun investigat mill-FIAU ħanżommu l-istess ħaġa u mill-Pulizija jiġelu jirreżenja. Ekku? Le, jekk jkun investigat mill-FIAU u l-Pulizija ġelu jirreżenja. Tista' twieġeb Dr. Busuttil? Iva, mela le wieġeb. Skont. Kompli toħroġ id-differenza. Il-Prim Ministru fakkar kif kien il-gvern tiegħu li ħal passi vera kontra l-korruzzjoni. Jien il-Prim Ministru neħħejt il-preskrizzjoni, ġifieri jekk Dr. Busuttil, kwalunkwe persuna oħra minn issa sal-annu Mike, forsi xi ħadd minnkom ikun Prim Ministru jkun fil-poter u jsib li b'xi mod jew ieħor jien għamilt xi att ta' korruzzjoni qabel kienet sa 3 snin u kienet li wara 10 snin qisu ma ġara xejn. Jien tistgħu ittellawni l-qorti minn issa sa meta nibqa' ħaj. Dik liġi li għamilna aħna. Daħħalna il-liġi tal-finanzjament tal-partiti illi ħadd ieħor ipprova jevita. Imma issa tistgħu tmorru taraw il-partiti politiċi minn fejn qed iġibu l-flus. Huma ppubblikati. Riforma illi saret. Fadal xi jsir u żgur li jifdal xi jsir. B'hekk anke fuq is-suġġett tal-korruzzjoni kien il-Prim Ministru li kkonvinċa għax wera li hu biss lest jerfa' r-responsabilità u jaġixxi.